Bħala parti mill-master plan li taħdem fuq l-MCAST, palissa jinsab għaddej ġmielu x-xogħol f'binja ġdida fil-kampus ta' Raħal Ġdid. Binja li ser tilqa' fiha 400 studenti li ser jistudjaw suġġetti varji fl-inġinerija u l-kostruzzjoni. Qabad ritmu tajjeb ix-xogħol fuq il-bini tal-Istitut il-ġdid tal-Inġinerija u t-Trasport fil-kampus tal-MCAST f'Raħal Ġdid. Wara li tlesta x-xogħol ta' skavar fuq in-naħa ta' wara tal-kulleġġ, f'Lulju li għadda beda x-xogħol ta' kostruzzjoni tal-binja li ser tilqa' fiha aktar minn 400 student illi bħalissa jinsabu fin-naxxar. L-inġinier tal-proġett Jesmond Zammit għalma One News li x-xogħol fuq dan il-proġett b'investiment ta' 6 miljun euro huwa ppjanat li jitlest eżatt mal-bidu tas-sena skolastika li jmiss. Qal li l-istitut il-ġdid ser jinkorpora fih 6 sulari ta' klassijiet u laboratorji speċjalizzati għal suġġetti bħal kostruzzjoni, ir-robotika u l-inġinerija mekkanika li fil-maġġoranza tagħhom iwasslu sa livell ta' baċellerat. Bażikament dan il-proġett huwa parti mill-Institut tal-Inġinerija u Trasport li ħsieb li jitlesta huwa għal Ottubru tas-sena 2018. Ħajġi relokat l-Institut li hemm min-Naxxar. Bażikament il-proġett hawnhekk jikkomprendi 2 solari laboratorju workshops u 4 solari li huma klassijiet uffiċċji u se joffri lill-studenti u l-istaff bażikament ir-riżorsi kollha li se jkollhom bżonn, riżorsi moderni li jkollhom bżonn biex ikomplu l-istudju tagħhom. Il-binja ta' 6 solari tinkorpora fiha ġibjun illi jesa kważi 2 miljun litru ta' ilma tax-xita illi ser jintuża biex jistupplixxi l-provvista tal-ilma kollu għat-tisqija tas-siġar u l-pjanti fil-kampus ta' Kordin. L-inġinier Zammit stqar li waqt li pjanar ta' din il-binja jittieħdu l-miżuri kollha neċessarji biex il-binja taħdem b'riżorsi naturali u sostenibbli. Il-teknoloġija li tintuża ovvjament hija teknoloġija li tissalvagwardja l-ambjent bħala materjali, bħala sistemi ta' heating u cooling kemm juża enerġija. Ġifieri huwa binja moderna. Din il-binja hija parti minn investiment ta' 32 miljun euro minn fondi Ewropej illi ser iwassal biex il-kampus tal-MCAST jinbidel villaġġ edukattiv li jinkorpora fih total ta' 5 istituti u ċentru ta' riżorsi għall-istudenti kollha.